Bonġu Sinjuri, u nilqakom għal dan il-webinar ta' ġemma. Tini wieħed din is-sena u din id-darba anki fl-okkażjoni ta' xar għal ġustizzja soċjali, il-ċelebrazzjoni tal-Ministeru tal-Politika Soċjali tal-Familja u tad-Drittijiet tat-Tfal. Se nagħmlu dan il-webinar illi sejjaħnieh Putting Retirement on a Young Person's Radar. Suġġett illi naħseb huwa importanti ħafna, anki meta wieħed jikkonsidra kif qed nanticipaw jiżviluppaw l-affarijiet għal fid-deċenji li ġejjin fis-soċjetà Maltija. Infakkarkom illi dan il-webinar huwa qiegħed jiġi rrekordjat u jkun ukoll wieħed ikun jista' jaċċessah minn fuq il-website ta' ġemma ftit ta' ġranet oħra. Nibda biex nintroduċi il-panel li għandna illum biex jiddiskuti dan is-suġġett. Nibda b'Edward Buttigieg, Contributory Benefits Director fil-Benefits Department fil-Departiment tas Servizzi Soċjali. Edward għandu esperjenza kbira f'dan il-qasam. Il-Sandra Ebeyer, Director fil-Directorate for Learning and Assessment Programs fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, Żgħażagħ, Sport, Riċerka u Innovazzjoni. L-ismijiet tal-Ministeri dejjem jikbru qegħdin. Godwin Mifsud, Director General Economic Policy fil-Ministeru tal-Finanzi u l-Impjiegi. Bradley Zammut, il-vuċi żagħżugħa tagħna xieraq bħala suġġett li huwa ammirat li jindirizza l-idea ta' l-irtirar meta tkun għadek żagħżugħ, illi huwa student fil-liġi l-Università ta' Malta, u Mirjam Tewma, CEO tal-Aġenzija Żgħażagħ. Merħba lil kulħadd. Grazzi tal-li lqajtu l-istedina tagħna. Se nibda billi nagħmlu din il-preżentazzjoni fil-qosor biex nikkrejaw biex ngħidlek framework għad-diskussjoni. U aħna dejjem biex ngħidlek meta nkunu se nieħdu deċiżjoni nibdew billi ngħidu isma' x'għandna bżonn informazzjoni, nalvalwawha, naraw x'inhuma l-options u naslu għas-soluzzjoni. Mhux hekk? Imma r-realtà hija differenti li kieku dan kien veru, kieku il-ħin kollu nfittxu biex naraw x'inhi l-aħjar mod kif ninvestu, x'inhuma l-iżviluppi li qegħdin isiru fis-swieq kapitali, kemm għandna bżonn biex nirtiraw meta naslu għaliha, jiena kważi wasalt biex nirtira, jiġifieri għandi idea kemm għandi bżonn u m'għandix biżżejjed, jiġifieri ħanistaqar magħkom. Imma xi ħadd li għandu 25 sena, 30 sena, jgħaddu minn moħħu dawn ħsieb kemm isegwi dawn l-affarijiet, kemm jaħseb, kemm jgħid il-pensjoni li ħajkolli jiena b'dawn il-kontribuzzjonijiet li qed nagħmel mandatorji ħajservuni 30 sena oħra. Sessib ma' wiċċi 30 sena oħra. Ir-realtà hi illi dan ma tantx nagħmluh. Ma tantx nagħmluh la meta nikbru, nkunu qegħdin nersqu għalkemm jibda jgħaddi xi ħsieb minn moħħna, imma fil-maġġor parti tal-każijiet ma nagħmluhx. Forsi Bradley ħajdilna li huwa l-eċċezzjoni, issa naraw x'ħajdilna Bradley. U ir-raġuni ta' dan kollu hu illi dal-imbierek Homo economicus ma jeżistix. Homo economicus huwa dik il-raffigurazzjoni, dak il-konċett ekonomiku li jgħid li il-bniedem huwa razzjonali. Il-bniedem meta jiġi biex jagħmel deċiżjoni jara x'inhi l-informazzjoni, jixtar u jasal fl-iktar deċiżjoni illi timmassimizza l-utilità tiegħu. U naħseb jiena kif qiegħed ngħid hekk, bl-Ingliż ngħidu maximization of utility, jiġifieri hawnhekk Godwin jista' naħseb jiena jagħmel lecture ta'
ta' ġurnata fuqha. Imma jiena kull meta konna aħna ngħidu maximizing utility, so qed tmur mal-ewwel fuq maximizing profits fil-konċett ekonomiku. Però utility huwa konċett illi huwa wiesa kif ninterpretaħ jiena, ma nafx Godwin jaqbilx miegħi, imma utility mhix biss flus tfisser se ndaħħal, imma wkoll x'valur nagħti affarijiet oħra. U forsi hawnhekk illi aħna wkoll irridu issa naraw kif allura f'dan il-kunċett ta' utility, maximization of utility, hemm parti minna forward thinking f'dak li hu future benefits li se nieħu. X'inhu l-utilità? Għax jekk aħna nagħtu valur il dik l-utilità, allura hemmhekk għandna ċans illi nibdew verament impoġġu l-irtirar fuq x'ismu. Però il-punt ukoll huwa dan illi meta inti ħadd tiġi għandek 25-30 sena u qed tibda taħseb fuq il-futur, inti għandek diversi fatturi, inti trid tieħu deċiżjoni, sa kif aħna fil-verità nieħdu deċiżjonijiet u hawnhekk fejn wieħed jara illi mhix kwestjoni ta' rationality li wieħed qed jara l-affarijiet b'mod loġiku, b'mod oġġettiv. Hemm ħafna fatturi li jidħlu f'dak il-proċess. U wieħed minn dawn il-fatturi huwa il-moħħ, aħna kif naħsbu. U għalhekk behavioral economics hija maħsuba biex tieħu konsiderazzjoni dawn l-aspetti. U fil-ftit riċerka li għamilt, dejt insib allura dawn il-punti li jinfluwixxu fuq id-deċiżjonijiet kif ukoll japplikaw għal meta aħna niġu biex naħsbu għal-futur, biex nfatlu għal-futur. Per eżempju, il-konċett ta' time inconsistency. Ħanibda bil-konċett ta' time consistency, x'jiġifieri? Jiġifieri jiena qiegħed nieħu deċiżjoni x'se nagħmel fil-futur. Mela jiena ħadd deċiżjoni biex il-ġimgħa d-dieħla nibda id-dieta, il-ġimgħa d-dieħla bdejt party, birthday party, u għad tissaħallek mid-dieta. There is time inconsistency. Jiġifieri bejn dak li aħna rridu nagħmlu u l-fatturi illi rridu nagħmlu. And there are allura dak li nsejħulhom barrieri biex nieħdu azzjoni. Barrieri illi pereżempju sabu li meta niġu biex attwalment nieħdu azzjoni, meta jkun hemm ħafna paperwork, meta jkun hemm ċerta ħafna burokrazija biex inti tidħol f'dak il-pjan, tgerrex lin-nies. U tajli din forsi tidher normali, però fil-verità kemm nagħtu kasa? Kemm nagħtu kasa mill-aspett ta' implementazzjoni biex naraw illi kemm jista' jkun hemm mod faċli ħafna biex nipparteċipaw. U dan jista' jkun f'diversi affarijiet għax issa aħna rridu naħarsu mhux biss deċiżjoni li xi ħadd ħaj jieħu pensjoni privata, ħaj investi, imma biex jasal għal dak il-punt irrid l-ewwel ikun tgħallem, irrid l-ewwel ikollu suġġerimenti, irrid l-ewwel ra kif ġabar l-informazzjoni. Mela anki aħna il-programmi tagħna biex nedukaw, biex ninformaw, irridu naħarsu lejhom ukoll b'dan il-mod. U infatti l-OECD kienet ippubblikat dokument importanti ħafna li jieħu in consideration dawn l-affarijiet meta niġu biex nikkrejaw programmi ta' taħriġ ta' tagħlim għan-nies. U allura waħda mill-ikbar fatturi li għandna l-għala aħna we delay nittardjaw billi nieħdu deċiżjonijiet fuq ir-retirement tagħna meta nkunu żgħar għax il-valur tal-konsum ta' dak iż-żmien
huwa għandu utilità ikbar milli l-utilità li nieħdu mit-tfaddil għal-futur. Hija sempliċi daqshekk. Kif allura se nevitawha? Sar ħafna stħarriġ pereżempju fuq dak li jsejjaħ auto-enrollment. X'inhu auto-enrollment? Hemm min isejjaħlu mandatory enrollment. Jiġifieri dana huma skemi ix-xahar ieħor kellna bħala ġemma webinar fuq il-VORBs, il-Voluntary Occupational Retirement Pension Schemes. U għaw Malta, dawk il-kumpaniji li għandhom il-VORBs, impjegati tagħhom jistgħu jipparteċipaw fihom. Però meta inti għandek automatic enrollment jew mandatory enrollment, biex impjegat ma jipparteċipax, they need to opt out. Jiġifieri jgħidu le ma rridx nipparteċipa kontra li iva rrid nipparteċipa. X'inhi d-differenza? D-differenza hi illi when you have to opt out, you need to make an effort. Trid tagħmel effort. U aħna moħħna wired illi we take the part of least resistance. Jekk xi ħaġa nista' ma nagħmilix. U din konna narawha pereżempju fil-marketing. Meta nidħlu f'xi website u jgħidulna jekk ma tridx tirċievi riklami, ittikkja din il-kaxxa. Issa saret il-kontra. Jekk trid tirċievi, trid tittikkja dik il-kaxxa. U ir-riċerka li saret kollha turi illi automatic enrollment jirriżulta fiktar nies li jipparteċipaw minn età żgħira f'dawn it-tip ta' skemi. Pereżempju, kien hemm riċerka li saret minn Vanguard Research. Vanguard Research huma investment funds Kanadiżi. Daw sabu li fil-każ tagħhom automatic enrollment, jiġifieri daw għandhom diversi skemi, qegħdin nitkellmu fuq xi 500,000 parteċipant. Għandhom skemi li jridu li għandhom mandatory enrollment u skemi li għandhom auto-enrollment. Fejn għandhom auto-enrollment, il-parteċipazzjoni hija 93% kontra 47% ta' enrollment li mhux awtomatiku. Jiġifieri again, il-moħħ kif jaħdem. U dan jista' jkun pereżempju fejna għamel mod illi l-Università l-MCAS illi issa għandek time window fejn iż-żgħażagħ ħajħorġu biex jaħdmu u allura huwa hija time window fejn inti tista' tibda ukoll tenkoraġġihom, tittargetjhom biex jagħmlu dawn l-affarijiet. Għamel mod li daw jagħmlu course, unit, whatever, biex jeduka in terms of financial literacy, biex jitkellmu dwar l-opportunità, il-bżonn li hemm. Minflok tagħmlu xi ħaġa li inti tażel li tattendi, tagħmlu xi ħaġa li biex ma tattendix trid tgħid mhux se nattendih għall-argument. Again, it is how you position these things. Diversi affarijiet oħra, pereżempju, din kienet interessanti ħafna, aħna pereżempju bil-VORBs, meta tkun qed tipparteċipa fiha, il-mod kif tieħu lura tax credit huwa billi tirċievi ċekk. U dawn pereżempju r-riċerka sabet illi meta inti tirċievi dak iċ-ċekk, jekk inti tieħu messaġġ biex tinvestih jew inkella biex tfadlu, jew kif se tonfqu, għandek iktar ċans li jieħdu azzjoni fuq. Again, kif nistgħu nużaw dawn l-affarijiet. Il-kontest soċjali ukoll għandu effett kbir. X'inhi l-kultura tagħna? X'inhi l-kultura li aħna għandna nippromuovu fost iż-żgħażagħ? Issa qiegħed l-idea ta' sustainability qed tieħu iktar
eruq. Pero ma' sustainability nistgħu ndaħlu pereżempju l-konċett ta' frugal living. Illi aħna nimxu ikonna moħħna kif se naħlu l-inqas, kif se nonfqu l-inqas. U ovvjament li kieku hawnhekk għandi xi ħadd mill-Chamber of Commerce jew mill-Chamber of Small and Medium Enterprises se jgħidu bil-mod. Imma dik hija r-realtà. Ir-realtà hija din illi persuna ta' 25-30 sena għandu fuq ir-radar tiegħu numru ta' affarijiet li jrid jagħmel. Irid jixtri karozza, irid jixtri l-ewwel post tiegħu, irid isifer. Kif se npoġġu il-bżonn li tfaddal għal meta tirtira fost dawk l-affarijiet ukoll. U allura inti qed tagħmel dan meta bniedem għadu jibda, meta l-introjtu tiegħu huwa iktar limitat. Mela il-mod kif irridu nħarsu lejn din l-ixxu hija kif se nikkrejaw spazju għal dan kollu. U frugal living huwa wieħed minn dawn l-aspetti. Wieħed minn dawn l-aspetti. Diversi aspetti oħra illi wieħed anki din kollha riċerka illi sibna illi hemm fil-letteratura ta' kif aħna inħarsu lejn id-deċiżjonijiet li rridu nagħmlu. Pereżempju, esperjenza reċenti. Kif taffettwalna id-deċiżjonijiet tagħna, dak li huwa iktar reċenti, iktar ikollu iktar forza. L-idea ta' skarsezza, l-idea illi inti tieħu azzjoni meta taħseb li xi ħaġa ħadd tispiċċa. Kif tista' tuża din? Pereżempju, jekk wieħed jgħid isma' iż-żmien meta inti tista' taħseb għall-futur tiegħek wasal biex jintemm. Ma fadallekx iktar ħin biex inti tasal għalih. U ħafna affarijiet oħra. Mela, kif nistgħu din aħna li nixtieq li niddiskutu, kif aħna nistgħu nagħmlu impatt imma b'mod sinifikattiv ta' mod li aħna ngħidu isma' jekk bħalissa hemm 21% mir-riċerka li sibna tista' tkun ftit iktar ftit inqas illi qegħdin jaħsbu għall-irtirar, jiġifieri li għandhom xi pjan ta' investiment, għandhom xi pensjoni privata, eċetera, eċetera. Kif bħala nazzjon dak se ntellgħu għal 60%. U meta inti kollok target hawnhekk, ma nafx Godwin jgħidilna jekk forsi għandniex xi target nazzjonali hekk, ma jiena personalment inħoss illi għandna nagħmlu target nazzjonali li ngħidu isma' il-cohort ta' bejn 25 u 35 sena, 70% minnhom għandu jkollhom xi tip ta' investiment. Qegħdin jaħsbu fih. Dak fejn irridu nilħu 5 snin oħra għall-argument. Għax jekk mhux se jiġri hekk, 40 sena oħra, 50 sena oħra se jkollna problemi kbar. The quality of life li dawn se jkollhom se jkun baxx. Jiena kif nispiċċa ħanistieden il-Godwin jgħid li jekk dan ix-xenarju huwiex xenarju li forsi qiegħed nagħmilha bi kbira jiena jew inkella hu xenarju reali. Għax imbagħad għandna din ir-riċerċa. Jiena ngħid id-dritt hawnhekk illi fost ix-xogħol tiegħi jiena nagħmel ħafna training, ħafna coaching u konsulenzi. Però xogħol li sibt li huwa interessanti ħafna li ġie żviluppat minn dal-awtur u konsulent Joseph Grenny flimkien ma' oħrajn. Huwa l-istudju li għamlu ta' programmi li ħallew impatt qawwi. Qegħdin nitkellmu ta' pereżempju programmi
kontra l-HIV fit-Tajlandja li ġistmat li salvaw bejn 3 miljuni u 5 miljun ruħ. Programmi li jeredikaw ċerta tip ta' water worms li ħallu diżastru persuni li jinqabdu bih. U dawn li sabu u illi hemm 6 sorsi ta' influenza biex programm ikun effettiv. U dawn huma il-motivazzjoni u l-abilità fuq livell personali, soċjali u strutturali. Iktar ma jkollok inizjattivi li jaqgħu f'dawn is-6 kwadri, iktar il-programm se jkun effettiv. Però l-ewwel irridu nkunu ċari f'dak li se nilħu, irridu barra minn hekk ukoll nistabbilixxu kif se nkejlu l-progress tagħna. Jiġifieri illum biex tkun taf kemm hemm qed jipparteċipaw f'pensjonijiet differenti, mhuwiex daqshekk faċli, kemm hawn min qiegħed jipprovdi dawn is-servizzi, mhumiex daqshekk faċli, mela trid tiffaċilità biex ikollok. U wkoll trid tidentifika dawk it-3 behaviors li inti trid tindirizza biex iċib din U allura xtaqt li aħna d-diskussjoni tagħna ninkwadrawha f'dan il-kontest. U kif għadt 2 minuti qabel ħanibda minnek, Godwin. Qed naġġibha jien. Bonġu Mario u bonġu ta' kull li tissekuna. L-ewwel proset tal-introduzzjoni, naħseb l-introduzzjoni misset ma' ħafna punti importanti u misset ukoll maħut mid-drivers ekonomiċi li huma fost il-mekkaniżmi l-iktar importanti li jaffettwaw l-imġiba l-behavior. Ġifieri hawnhekk proprju fuq dan nitkellmu llum huwa fuq l-imġiba. U kemm jista' jkun ħanipprova ma nkunx tekniku ħafna għax naħseb li billi introduċu ġargin kultant ma tantx nżidu valur aħjar nitkellmu u strip down the meaning u nitkellmu fuq nidiskrivu fuq x'qed nitkellmu fil-verità. Tul l-aħħar snin naħseb il-politika fejn jidħol l-irtirar kienet li ikun hemm ċertu diversification. Allura żgur hemm l-istat għandu rwol importanti, l-rwol tal-istat ħajbqa' hemm, però ovvjament in-nies tħares lejn l-irtirar bħala żmien fejn kollha jibqa' bħala possibbiltajiet biex ngħidu hekk. U anke li żżomm ċertu livell ta' għixien. U hemmhekk hemm l-irwol tat-tifdil. Issa l-Malti bħala tradizzjonalment dejjem kien ħawtil, dejjem kien ifaddal, ġifieri u forsi fil-passat kien forsi għandna impressjoni li kien ifaddal ftit iktar millum. Però dik l-impressjoni mhux neċessarjament hija kompletament korretta fis-sens li anke llum il-Malti għadu jfaddal. U jekk wieħed ħares lejn statistika pereżempju kemm hemm depożiti mal-banek sena fuq sena u anke speċjalment fi-żmien li qegħdin fih għax maħniex fi żmien normali, qegħdin fi żmien fejn għaddejjem pandemija, fejn nies kellhom ċertu restrizzjonijiet kemm u x'jistgħu jikkonsmaw, forsi għadu lura milli jieħdu holidays jew ma stgħux jieħdu holidays barra l-pajjiż, allura it-tifdil fl-aħħar sentejn żdied. Il-kwestjoni hija min qed ifaddal u naħseb din hija key issue, ġifieri s-suġġett tal-lum huwa żgħażagħ, ġifieri jekk u l-fokus fuq iż-żgħażagħ mhuwiex kombinazzjoni, huwa importanti ndiskutu żgħażagħ għax hemm numru ta' raġunijiet għaliex huwa importanti li l-bidla fl-imġiba tinsemmu tibda minn età żgħira jew kellha tkun preparata sabiex dik tkun faċilitata. Jekk wieħed ħares mill-aspett purament finanzjarju, jagħmel impatt kbir ħafna l-età ta' meta tibda tfaddal. Ġifieri jekk tfaddal nagħtu każ 500 euro fis-sena pereżempju u tagħmilha tul medda ta' snin u tassumi ovvjament
rata ta' Marx. Is-somma takkumula hija ħafna iktar minn kieku tassum kieku tfaddal ħafna iktar feta ikbar. Għax hemm the power of compounding, ġifieri il-fatt li over time minħabba li għandek medda ta' żmien iktar fit-tul li fih il-kapital tiegħek jista' jikber, dak waħdu għandu impatt ikbar għafu tkun tfaddal il-biċċa żgħira, ġifieri mill-lat finanzjarju diġà I mean the odds are stacked that way, ġifieri wieħed irid jipprepara minn żgħir. Ovvjament hemm ukoll dak li semmejt inti, ġifieri il-fatt ta' kif aħna magħmulin u għaliex jista' jkun hemm fattur fl-imġiba tagħna li jaħdmu kontra li nfadlu, kontra li nippjanaw. Ġifieri primarjament l-issib riċerka hija li n-nies huma iktar orjentati sabiex jgħixu llum, living for today rather than living in the future. Hija diffiċli wieħed jivviżwalizza l-irtirar meta għandek 25 sena u ma llum il-ħadd. Ġifieri hija naturali. Meta tkun għandek żgħir ma tantx għandek responsabbiltajiet, forsi tkun għandek tgħix mal-ġenituri wkoll. Spejjeż partikolari ma jkollokx, ġifieri m'għandekx responsabilità ta' meta tibda tgħix għal rasek, ta' meta għandek loan. Daw ukoll fatturi deċiżjoni importanti li jikkundizzjonawlek il-mod ta' kif iġġib ruħek. U sfortunatament il-tur riċerka u iktar ma nikbru, iktar ikonna ċar fajnejna u f'moħħna dak li nixtiequ għall-futur u allura iktar ibdew nħossu l-bżonn biex nagħmlu xi ħaġa dwarha. Il-verità hija li tibda tagħmel xi ħaġa dwarha idealment minn qabel. Tendenza oħra hija pereżempju li wieħed jistenna sakemm ikollu ġobb aħjar u mbagħad nibda nfaddal. I mean, ir-risposta hija relattiva. Ovvjament aħna ma importanix biss bil-livell li d-dħul tiegħi huwa ogħla milli kelli sena ilu u 10 snin ilu, ma nibqgħu nqabblu ma' ħadd ieħor ukoll, allura meta għandi biżżejjed dħul biex nibda nfaddal jien. U allura hemm mekkaniżmi psikoloġiċi li itelfu milli wieħed jieħu deċiżjoni sabiex jibda jfaddal. Il-mekkaniżmi li semmejt, ġifieri pereżempju l-automatic enrollment mechanisms, jisfruttaw dik li sejħula inertia. Kelma eżatta bil-Malti inertia forsi m'għandix, imma l-iktar ħaġa hija forsi hija telqa. Ġifieri li inti tidħol f'mekkaniżmu u tagħmel xejn dwaru. Ġifieri inti għandek subscription għal magazine jew kellha għal servizz online, jew anke jista' jkun kontratt ta' servizz ta' telekomunikazzjoni, u qatt ma tibdel għax qatt ma b'poter jgħid tibdel. I mean, ma nibda raġun razzjonali fejn qatt ma bdilt jew qatt ma rreżenjat minnu. Jista' jkollu laqas biss inti aware, ġast xi darba tiċċekkja l-statements miegħek tgħid tara da 10 euro fix-xahar li x'inhi yani. Verissu. U l-inerxja dik li jiġifieri li inti tidħol f'dan mekkaniżmi u minħabba li nies għandhom tendenza li joqogħdu ftit lura, jew kellha li ma jkunux b'mod attiv jimmaneġġjaw l-affarijiet tagħhom, dan iwassal sabiex ikun hemm tifdil, però huwa mhuwiex ma nasibx li hija l-mod produttiv ta' kif wieħed għandu l-affarijiet għandhom jimxu. I mean, huwa mekkaniżmu li jista' jgħin. Dejjem nassumu li persuna għandha actually mezzi biex tfaddal, għax il-verità hija li mhux kulħadd għandu l-mezzi biex ifaddal, naħseb dan huwa punt importanti wkoll, ġifieri. Għandu l-istrateġija li xi ħadd ifaddal u dik il-persuna għandha diffikultà biex to make ends meet, ġifieri li u ovvjament tibqa' tfallu dak il-burden, probably wieħed qed jaħseb fuq prodotti speċifiċi biex kunu jistgħu jindirizzaw dik is-sitwazzjoni partikolari. U għalhekk huwa importanti li wieħed iħares lejn dan is-suġġett mill-angoli kollha, jiġifieri kif għadsew inti Godwin, l-istat għamel il-liġijiet għamilha possibbli krejat l-istrutturi biex ikun hemm dawn l-investment opportunities. Però jekk jiena m'għandix il-flus biex ninvesti biex infaddal għal xejn qegħdin hemmhekk, mela kif se nikkrea dak l-ispazju biex ikolli x'infaddal tajli ġob aħjar taħdem iktar, però mhux biss, jiġifieri jiena jekk naqla 20,000 fix-xahar
u non fuq 21,000 fix-xahar, xorta mhijiex kwestjoni biss ta' livell, imma hija kwestjoni ta' mentalità wkoll. Hija kwestjoni ta' abitudni. Kif se nkatru allura dik l-abitudni fin-nies, fiż-żgħażagħ, illi ħanpoġġiha sempliċi daqshekk, flok ħareġ mudell ġdid ta' mobile li ħajjiswa 900 euro, ngħid jiena dawk id-900 euro se nfaddalhom. Għax il-mobile li għandi għadu tajjeb. U din hija. U hawnhekk ħandur naqra fuq Bradley. Bradley, dal-kumment li għadni kemm għamilt jiena, kemm jagħmel ġustizzja maż-żgħażagħ, jiġifieri għax aħna forsi ngħidu għax iż-żgħażagħ iridu tal-aħħar, iridu tal-marka, iridu hekk. Minnu da jew qed nesaġerawha wkoll. L-ewwel grazzi tal-istedina. Ifhimni li jiena ħankun onest, ġifieri biex turi naħseb il-general feel taż-żgħażagħ dwar l-irtirja, f'sens jiena meta ġejt avvaċċinat biex nieħu sem f'din il-webinar waqlu li tipota ħatkun fuq iż-żgħażagħ kemm ħajaħsbu fuq l-irtir, moħħi mar mill-ewwel moħħ l-irtir għandi. Imma qed tifhem awtomatikament dik turik li ifhimni għandna bżonn sessions bħal daw biex bniedem ikun aware għaliex naħseb li s-sitwazzjoni f'Malta mhijiex daqshekk ideali fis-sens. Jiena llum għandi 21 sena. Tifhem, nibda forsi naħdem full time sentejn tliet snin oħra. L-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi hija rrid insib x'imkien fejn ngħix. Fis-sens ma nimmaġinanix nibqa' ngħix ma' ommi u missieri għal ħajti sħiħa u naħseb qasuma. Ġifieri mela l-ewwel ħaġa li żagħżugħ llum il-ġurnata li qed jikber ħaġa f'moħħu hija probabbli rrid insib post fejn ngħix. Ġifieri dik hija diġà spiża minn innifisha. Fis-sens jekk ħadd tipprova ssib post ħadd tieħu loan, ċans isum li ħajkollok tieħu loan. Ikkoraġuni jekk m'iniex sejjer żball ma sa fejn naf jien loan il-bank jikkalkulahulek sakemm eżatt ma tirtira. Ġifieri diġà għandek kif ħanqbad ngħidlek diġà jekk immarkat għal 3/4 minn ħajtek. Naqbel ħafna ma l Godwin fejn qal irridu naraw jekk il-bniedem mhuwiex capable li jfaddal u jekk għandux riżorsi biżżejjed biex ifaddal. Għaliex kif diġà qed. Hemm ħafna llum il-ġurnata u ħafna spejjeż inizjali li fit-timeline ta' ħajjitna ħajġu qabel. Ġifieri naf id-dar jekk inqalet xi ħaġa l-karozza li l-kunċett ta' meta fl-aħħar nispiċċa karriera, meta fl-aħħar ħajkolli ħina li għandi l-karriera għandi kollox. Kemm ħajfdal l-riżorsi dik hija naħseb jiena hija importanti ħafna iżda kif qed hemm ċertu affarijiet fit-timeline ta' ħajjitna fejn jiġu bla ma jridu jiġu qabel. Jiena nemmen li fis-sens il-bniedem jekk motivat biżżejjed kollox jinexxu jagħmel, ġifieri jekk bniedem irid kif qal tajjeb Mario ifaddal għax il-mobile li għandu jiflaħ jissapporti sentejn tliet snin oħra kapaċi jagħmilha. Iżda dak li tfaddal jew kemm jista' jfaddal żagħżugħ ta' 25-30 sena kemm ħajkun utli adapitada fis-sens jiena nħobb nsemmi s-sitwazzjoni ta' jekk bniedem illum il-ġurnata insomma mhux illum il-ġurnata sentejn ilu kien moħħu biex ifaddal u mbaġġid il-pandemija u telef xogħlu x'ħajamel. Tifhem fis-sens hemm ċertu naħseb il-kunċett huwa ħanfaddal ħalli jekk jiġi xi ħaġa llum għandi biex għal naqas ngħaddi jew jekk jiġi any type of spiża għandi biex ngħaddi llum ma naħsibx li qiegħda f'moħħna li infadlu għal meta nirtiraw, ġifieri. Imma taħseb li għandha tkun Bradley? Għandha tkun żgur, idealment. Id-dubju tiegħi kemm possibbli
Fis meta tara statistika li ħarġet fil-21 ta' Ottubru tas-sena l-oħra fejn tgħidlek li 70% taż-żgħażagħ iridu jitilqu minn Malta. Hemm raġuni. Sens mhumiex ġast għax dejqitna Malta, ma s-sitwazzjoni f'Malta, speċjalment meta niġu għall-affarijiet ta' spejjeż, again, mhix daqshekk ideali fil-opinjoni tiegħi, fis-sens kulħadd jaf li fl-aħħar mill-aħħar xi darba ħispiċċa jirtira. Kemm ma qed jitfa' thought into it, keeping into consideration, fimni, fis-sens bniedem ma jridx jagħmel ħajtu ħin kollu jaħdem u ma jgawdix, ma jridx jagħmel fis-sens jiena nħobb nimxi fil-prinċipju fis-sens bħalissa qiegħda u fis-sens ta' tgħid li għax għadek żagħżugħ tgħidlek, fis-sens nifhem li bniedem irid ifaddal, imma then again jekk ħatoqgħod tistenna sa ma talaq 65-70 biex tuża l-flus li ġibt, fis-sens żagħżitek imbagħad tkun għaddiet fis-sens. Ma li le, nemmen li ovvjament hija importanti, imma again, is-sitwazzjoni speċjalment nkunu realistiċi, jekk bniedem kun waħdu ma jkollux partner llum il-ġurnata. Anqas nista' nimmaġina fis-sens paga waħda ġifieri irid jara jekk u x'ħajkri jew x'ħajixtri, eżin jixtri post, jekk jien naf jekk ġara xi ħaġa karozza, jekk hija fiha x'tomot għaliex li kieku hija daqshekk faċli naħseb kulħadd jaqbad jgħid no problem issa nħalli ċertu ammont ta' flus għal meta nirtira, ma naħsibx li daqshekk hija ideali jiena at this current age in time. Jiena nifhem eżattament dak li qed tgħid Bradley. Però iltqajt ukoll ma' żgħażagħ, jiġifieri għadhom jibdew, niftakar f'waħda illi kont qiegħed nagħmel training session qed tiġi f'moħħi, kienet għadha kif iggradwat ftit ta' snin ilu, kienet qed għadha għaddejja bl-internship ma' fejn qed taħdem. Jiġifieri kellha paga sħiħa imma ma bdietx taqla il-flus illi ħatibda taqla jiġifieri meta tkun ilha 10 snin fil-post. U jiena għamilt l-assumption illi ħadd minn fost dawn iż-żgħażagħ illi kelli qudiemi ma kellu pensjoni. Qabżet qalt li sorry qalt li jien għandi 2. Jiġifieri jiddependi ħafna mill-prijorità li wieħed jagħti. Jiġifieri fil-każ tagħha ma kienx kwestjoni għax qed taqla 40,000 u tista' ikollha żewġ pensjonijiet privati, imma għax kienet biex ngħidlek fl-abitudni illi tħares lejn l-affarijiet long term. U fil-waqt illi nifhem dak illi qiegħed jgħid Bradley, żożija darba tiġi, però xuħija tiġi darba wkoll ta'. Jiġifieri daqskemm aħna rridu illi ngħixu żożija tagħna u hawnhekk m'aħniex qegħdin ngħidu illi dak li jkun ma jsifirx, imma illi dak illi jiena ħansejjaħlu bħala financial freedom throughout our life, u din naħseb dan huwa l-kunċett. Għax anki l-mod kif impoġġu l-kliem aħna jaf jimbotta lil dak li jkun. Bradley stess qal kif qalulu ħan nitkellmu fuq l-irtirar. L-irtirar għandi fuq moħħi bħalissa, forsi xi rtir differenti all right, imma mhux l-irtirar 40 sena oħra. Però dik hija anke l-mod kif aħna nitkellmu retirement. Should we talk about retirement jew inkella fuq financial freedom throughout our life? Should we talk about mandatory enrollment or automatic enrollment? Jagħmel differenza. Għax il-moment li xi ħadd trid tgħidlu dan ta' bil-fors ħajjirbella jgħid le mhux bil-fors, għandu rikjien li mhux bil-fors. Dawn huma l-affarijiet naħseb jiena wkoll illi wieħed irid jaħseb. Edward, fir-rigward
ta' kif wieħed qiegħed biex ngħidlek iwassal il-messaġġ li isma' il-pensjoni tal-gvern, il-pensjoni kontributorja biex nużaw it-terminu tagħha, mhix se tkun biżżejjed. Taħseb li dan il-messaġġ qed jasal biżżejjed fost iż-żgħażagħ? Grazzi tal-invite u proset tal-preżentazzjoni l-għamil. Naħseb il-messaġġ diffiċli tgħid u x'qed jasal jolea, imma ir-rati huma li huma, so individu itolb naħseb jiena kemm individu in his own capacity lest ifittex jew jinteressa ruħu. Għaliex illum compared to the past, l-outreach u l-informazzjoni qed available. Anka jekk tara ġast minn aħna bħala dipartiment u xi ħaġa kontinwa nmorru nipparteċipaw programmi fuq radio, fuq TV. Nagħmlu meta diversi invites nagħmlu seminars appuntu li qed nagħtu informazzjoni relatata, ħafna minnha tkun iżjed marbuta ma' x'inhu jiġri llum fil-preżent. Però meta tagħmel il-kwantum ekonomiku naħseb jekk tinteressa tista' tasal għaliha li is it enough li ħajkolli pension nintaqa' ma' ħafna li jgħidu li jiena qas ħajkolli pension naħseb li għadhom żgħar hemm min jaħseb illi ħadd jieqaf xi darba l-gvern jgħid m'hemmx iżjed pensjonijiet. U tipprova tispjegalhom. Jiena għalhekk nemmen, jien dejjem nemmen f'dal kuntest illi importanti ħafna l-education. Min hemm għalija jitlaq kollox għaliex l-education tista' tkabbar l-awareness u meta ngħid education apparti li l-outreach li jsir minna bħala dipartiment ħanejdu hekk. U anke mbagħad meta jinnaf saru ċertu il-VORP, il-third pillar u hekk l-incentives li hemm marbutin magħha. Però hemmhekk hemm barra il-pubbliku importanti jkun jaf speċjalment iż-żgħażagħ illi the earlier you start tfaddal apparti milli qed tħallas fis-sistema ta' segurità soċjali, the better. One għaliex kif diġà qal Godwin u anke literature turik. Iżjed ma tibda żgħir il-rate li titħallas tkun baxxa. So within the whole package jista' jkun li iżjed tkun affordable. Plus li bħalma ovvja wkoll, hija xi ħaġa ovvja aħna issemmit il-mandatory u l-auto-enrollment. UK hemm auto-enrollment imma blocked-out. So, all right, mela jien qed naħdem u automatically barra kieku Malta FSS u NI ħajkolli di wkoll. Issa, if qiegħed f'sitwazzjoni again għalhekk kien nara l-education apparti li qed ittik l-information u tagħlmek għax ħaġa importanti għalija budgeting eżempju, il-value of money. Illum naħseb u hekk sforz ta' l-soċjetà konsumista li għaddejn fiha u għax iżjed għandna flus available anke bħala parents jista' jkun li l-itfal qed nispoiljaw sa ċertu punt. U għal minn hemm tiġi jisma' għandi mobile u bħareġ il-ġdid għadu tajjeb ixtri da. Jew tad-ditta kollox tarridu tad-ditta. So il-priorities ħassra s-soċjetà qed jiġifieri nifhimhom iż-żgħażagħ qed timbuttak lem. Ma għalhekk importanti li jkun hemm counterweight mis-sistema edukattiva u tibda minn żmien bikri li nitgħallmu dal-affarijiet ma nqogħdux naħseb gerjati wisq fuq l-akkademja per se, l-education system Maltija, forsi nistem ikra, imma ġifieri hemmhekk. U mbagħad ovvja, irid ikun hemm min-naħa l-oħra education fejn tippromotja
jekk inti ħriġna għamilna available second u third pillar bħala gvern in ġenerali. Ikun hemm good promotion, very good promotion u kontinwa. Għaliex dan bħal fil-marketing il-5 points. Promotion, il-product, il-price. So, all right, that sense price m'hemmx imma hemm l-incentiv marbut sort of mal-price. Ġifieri hemm a mix of issues. Illi yes, one on its own, wieħed on its own ma jistax ikun, ma jkun hemm holistically il-ħaġa. It's difficult, yes, xorta nibqa' ngħid illi it's difficult għaliex kif qal Bradley iż-żgħażagħ ovvjament illum u iżjed anka ġifieri konna fi żmieni iżjed ma jgħaddi żmien naħseb iżjed hemm il-focus fuq illum now x'nista' nieħu now. Kien hemm issa ix-shift l-inkonxu kollettiv ħanejdu hekk mhux ta' Malta biss imma ta' illi now, so il-future mbagħad nara ma Għax ovvjament aħna moħħna instant gratification hija xi ħaġa illi ttina sodisfazzjon iktar mill-ħsieb tal-passat jiġifieri diki. U ovvjament l-edukazzjoni hija kruċjali f'dan kollu. Anki min irreġistra għal dan il-webinar staqsejnieh huma li kieku kellhom jissuġġerixxu xi ħaġa speċifika. Jissuġġerixxu biex retirement ikun fuq ir-radar taż-żgħażagħ. U l-edukazzjoni kienet waħda mill-iktar affarijiet. Però kif għandna nedukaw? Il-min għandna nedukaw? Sandra, ovvjament naħseb indunajt li fuq eksendur issa. Bonġu lil kulħadd, insellem lill-udjenza wkoll li jingħaqdu magħna, diskussjoni interessanti ħafna u validissima. Issemmiet l-edukazzjoni kemm il-darba, irridu noħduha f'sens ħafna iktar wiesa' għaliex kif nafu l-edukazzjoni tibda wkoll fl-ewwel snin meta l-istudenti ma jkunux għadhom rifsu l-għadba tal-iskola, allura meta nifhem jiena b'edukazzjoni qed nifhem ukoll mhux l-eżamijiet u l-kodba u t-tagħlim kemm teaching u kemm learning imma xi ħaġa iktar wiesa' fejn jidħlu valuri. U s-sistema tagħna, is-sistema Maltija qiegħda fit-traġitt biex jibda vjaġġ lejn importanza lejn il-valuri, lejn il-kompetenzi. U għawek huwa l-pjaċir tiegħi li qed issir din id-diskussjoni fejn irridu naslu li nifhmu skills-based education, it-21st century skills fejn m'għandekx l-edukazzjoni tas-suġġetti u tal-kontenut, imma l-edukazzjoni ta' dak li hu relevanti għall-ħajja u għal tul il-ħajja. Iż-żgħażagħ forsi ma jaħsbux fil-żmien tal-irtirar. Ma ftit ilu kont qiegħda f'vjaġġ bejn Malta għal pajjiż ieħor fuq xogħol u bi preparazzjoni wkoll għal din il-webinar ibrawżjajt ftit u artiklu minnhom il-Financial Finesse isemmi li tkun ħasra li iż-żagħżigħa ma tingħatax l-importanza tagħha fis-sfond li xi darba ma nabqgħux żgħażagħ u dak li ma nagħmlux fiż-żagħżigħa ikun inħela il għaliex it will be too late kif ngħidu. Fl-istess ħin qed insemmu l-valuri u bil-forsi kolli ngħid ukoll li fejn għandek edukazzjoni, l-edukazzjoni tal-ġenituri trid takkompanja l-edukazzjoni u l-eżempju li qed jaraw l-ulied. Jiġifieri we have to lead by example kif ngħidu u din tinħass ħafna fl-iskejjel. Minu kap ta' skola min għandu tmexxija u leadership ta' skola fis-sistema tagħna b'mod partikolari hemm ħafna servizzi fis-sistema statali dawn is-servizzi ikunu qegħdin preżenti b'mod regolari fejn it-tfal
jistaw japprofittaw ruhom biex ngħidu hekk minn inizjattivi u minn tagħlim li anke jekk il-ġenituri tagħhom qed jagħtuhom xenarju u ambjent forsi li mhux ħajwassal biex ikun hemm dak l-impetus li ikollhom xi ħaġa taħt rashom kif ngħidu, qed intuhom il-ħiliet biex jaħsbu, biex jirriflettu, biex jagħmlu self-evaluation kif qed ngħidu. U t-tagħlim sa mis-snin bikrin jibda mill-istudent stess, dak li qed ngħidu l-student centered learning. Dan kollu possibbli ovvjament għaliex is-sistema tagħna tagħmel reach out bil-kbir ma' kull min interessat b'mod professjonali li jidħol fl-iskejjel tagħna li jassisti fost oħrajn għaw diversi entitajiet mingħajr ma noqgħod insemmi li bl-aspett bil-viżjoni tagħhom qegħdin jixprunaw propju l-financial capability u għalhekk aħna nsaħħu mbagħad bl-inizjattivi bl-attivitajiet li ikun hemm follow-up tagħhom dawn ir-riżorsi. Li rrid ngħid ukoll u semmiet l-idea ta' time inconsistency. Forsi biex naqgħod ma' dak li qal Bradley, naħseb Malta evolvit minn żmien fejn konna il-ġenituri u n-nannit tagħna forsi batew mhux ħażin ħdejn iċ-ċirkustanza li qed ngħixu fiha llum. Ma kienx hemm servizzi soċjali, ma kienx hemm pensjonijiet, kien hemm sofferenza tal-ġuħ, tal-gwerra, eċċetera. Li forsi mbagħad ilħaqna żmien li morna xi ftit l-estrem ieħor. U dik il-ħaġa li qed ngħidu il-frugal living li inti ma toqgħodx taħseb għall-futur. U illum għandna s-social media li tinfluwenzana ħafna wkoll minn meta ikunu għadhom tfal, iż-żgħażagħ tagħna il għaliex kif semmejtu irrid l-aħjar mobile, irrid karozza mill-ewwel fejn qabel forsi konna nqogħdu nġemmgħu l-ewwel, anke min kellu stipendju ma kienx jonfoq. Jiena uħud ilħaqna żmien pereżempju li anke parti mill-istipendju jekk ma nafux inwarbu biċċa minnu aħna, iwarbulna il-familjari tagħna. Forsi ġenituri differenti u li jistgħu jagħmlu għal ħaġa investew biex uliedhom ikollhom xi ħaġa taħt rashom ukoll mingħajr ma noħodha for granted li kulħadd jista' jagħmel hekk. Għax din hija r-realtà li niltaqgħu magħha wkoll fl-iskejjel. Kull min hu fil-qrib tal-istudenti jaf li hemm realtajiet differenti. Hemm min kif qedna wkoll li qatt ma ħajkun f'possibilità li iġemma u iġemma biżżejjed. Però hawnhekk Sandra irridu wkoll irridu wkoll kif ħanaqbad ngħid ma nagħmlux assumptions il-għaqla fl-ima sens. Jiġifieri vera illi min qiegħed fuq il-minimum wage ħajkun diffiċli għalih ifaddal minn xi ħadd illi mhuwiex. Però naħseb jiena li wieħed irid iħares lejha huwa kif se tidħol l-abitudni li kien hemm biex infadlu għall-futur, biex infadlu għal jekk inqala xi ħaġa. U anki jekk inti qed tfaddal 10 euro fix-xahar, aħjar milli mitfaddal xejn. Għax il-ħsieb qiegħed hemm. It's about habit building. Fejn naf jiena idea illi mhix fattibbli politikament naħseb jiena, imma jekk aħna nagħtu l-istipendju liż-żgħażagħ. Kemm jekk aħna nagħtu ma nafx għandhom 100 euro li 15 mill-euro minnhom tmur biex titfaddal. L-istess children's allowance. L-idea illi inti qed tfaddal. Issa, huwa possibbli mhuwiex possibbli? Waħda mill-affarijiet pereżempju li ta' spiss tqum u illi dawn l-skills in terms of financial capability qegħdin jiġu malma b'mod transversali fil-kurrikulum. Għandu jkun hemm suġġett speċifiku. Issa jiena
Per eżempju, ma nemminx illi għandu jkollok O-level in financial capability. It's not the point. Għandek l-accountancy, għandek l-economics, bħala suġġetti. Pero għandu jkun hemm għall-argument mini course li wieħed għandu jieħu fejn b'mod strutturat student jidħol minn parti ma jafx jew għandu konċetti li forsi huma naqra nebulous, sema xi ħaġa minn hawn xi ħaġa, u b'din pathway ta' 6 sessions, 7 sessions, whatever, għandu issa idea iktar ċara ta' xi fissru l-affarijiet, u dan qiegħed ngħidu jiena għax pereżempju, again, meta tibda tagħmel riċerka, pereżempju tara l-Amerika għandhom programmi qegħdin online għal kull università għall-istudenti tagħha tikkastomizjhom biex ikunu jafu kif ħajħandiljaw id-debt, id-dejn li għandhom minħabba l-istudji, kif se jibbaġitjaw. L-istess għandek f'kumpaniji illi jgħalmu l-financial wellness il-għara. Għax the third largest stress fil-ħajja ta' ħafna min nies huma ġejjin mill-finanzi, minn lack of financial capability. Mela anki kumpanija jaqbilha illi għandha dal-programm illi se tnaqqas mill-istress ta' bniedem għax qiegħed jaħseb illi fil-futur mhux se jkollu biex jgħaddi. Jagħmlu sens dawn il-programmi? Nistgħu nibdew naħsbu għal xi ħaġa hekk? Sandra, nafsa ta' Sabiħ tal-kurrikulu, dan sabiħ tal-kurrikulu li l-ħin kollu qed jevolvi li fejn bħalissa qegħdin nittrattaw financial capability fid-diversi suġġetti għandna fil-kurrikulu stess. Jista' jkun li jiġi żmien ukoll ma narajx xi ħaġa li mhijiex li hija impossibbli fejn pereżempju għandna l-Education for Sustainable Development jiżviluppa b'tali mod u manjiera li jkun qed jixpruna dawn il-ħiliet li bdejt insemmi qabel u li naqbel ħafna miegħek Mario li iwasslu l-idea li mhux kemm għandek flus imma x'tagħmel bihom. Għandek kemm għandek u inti min inti, jiena naħseb kieku kelli nħalli dan il-messaġġ fost l-istudenti tagħna ta' età minn 16-il sena l-isfel. Naħseb li minn hemmhekk ukoll għandna ħafna fejn niżviluppaw dak li qed toffri l-komunità, dak li qed toffri l-industrija li inti ma tażilx karriera għax taf li ħadd ħafna flus imma kif tagħti xi ħaġa lura. Pereżempju s-sens ta' volontarjat li mhux dejjem trid, imma tista' tagħti mill-ħin tiegħek mingħajr ma tippretendi ħlas. Min ta' żgħira, mhux meta forsi għandek ċans, jew għax mitlub li tagħmilha, jew għax għandek xi proġett li jagħtuk marka tiegħu. Jiġifieri dawn huma kollha l-skills u l-kompetenzi li jiena bil-kappell tiegħi fix-xogħol li għandi irrid li xi darba nasal għalihom bil-kollaborazzjoni ta' kull min qiegħed hawnhekk ukoll u forsi iktar xi ħaġa iktar b'mod attwali u iktar attiva. Miriam, ħallejtek għall-aħħar għax bħala l-aġenzija illi hija mobbija bir-responsabilità li tikkoordina il-policies immirati lejn iż-żgħażagħ taf tiġbor kollox. U jiena allura li xtaqt forsi nieħu minn għandek huwa dan l-aspett ta' financial capability, l-Aġenzija żgħażagħ. Kemm taraħ li huwa importanti, jiġifieri li kif nistgħu naqdu effort biex ngħidlek nazzjonali biex verament żagħżugħ jaraf l-importanza li barra li jrid jixtri d-dar, barra li jrid jisiefer, ukoll irid jaħseb għal financial freedom tiegħu meta jirtira. Iva, l-Aġenzija huwa xi ħaġa importanti. Huwa xi ħaġa importanti u
U xi ħaġa li mhijiex faċli fil-verità għax aħna qegħdin immorru hawnhekk kontra n-natura taż-żożija. Aħna meta nitkellmu fuq żożija qegħdin nitkellmu fuq tranzizzjoni. Ġifieri, u tranzizzjoni bejn fil-kont dipendenti u trid issir indipendenti. U biex issir indipendenti għandek bżonn ħafna finanzi, kif kienet jgħidilna Bradley. Imma fl-istess ħin ukoll nifhmu l-importanza li iva inti trid ikollok lifestyle li fil-verità din il-lifestyle trid iddaħħal tkun mibnija fid-żagħżugħ biex iġemma. U qed nuża l-kelma lifestyle għax naħseb mhux l-edukazzjoni ħattejn biex nibnu din il-lifestyle u l-politika nazzjonali żgħażagħ qiegħda mibnija fuq dan l-istil. Jiġifieri qed titkellem ħafna fuq tranzizzjoni, qed titkellem ħafna fuq li nagħtu l-ħiliet mhux biss ġo l-iskola imma barra mill-iskola u l-idea li nagħtu l-ħiliet barra mill-iskola biex nibnu din il-lifestyle. Ma nistgħux nieħdu l-irtirar, speċjalment maż-żgħażagħ, xi ħaġa li hija għalija. Għalhekk qed nuża l-kelma lifestyle għax din irridu naqduha ma' affarijiet oħra li hemm madwar iż-żgħażagħ. Ġifieri ir-realtà li ż-żgħażagħ iridu jieħdu l-indipendenza, jridu jixtru post u allura x'sa nagħmlu, x'policies sa nagħmlu biex ngħinu liż-żgħażagħ jixtru post, jikru post il-policy tal-kera, il-policy ta' kif tieħu loan. Ġifieri dawn iridu jgħinu biex iż-żagħżugħ ikollu minn fejn jfaddal. Ġifieri. Imma wkoll apparti rridu naraw iż-żagħżugħ fejn jgħix x'inhuma l-issues ta' dawn iż-żgħażagħ waħda minnhom hija l-ambjent. U kif sa naqdu, pereżempju, din l-issue tal-ambjent, fejn sejra l-ambjent u l-irtirar. Iva, x'jekk indaħlu din lifestyle tal-ambjent, nibża għall-ambjent li jien irid ambjent aħjar, kif sa nagħmel biex ikolli iktar ambjent sostenibbli għal waqt li jien inkun qed nikber. Dawn l-affarijiet jista' jkun li ħajħalluli iktar flus fil-but biex jew jagħtuni iktar l-idea li jien nista' nġemma x'jekk jien nibsa minflok li f'daqqa waħda kont ndorri għax aħna bħala ġenituri darrejna il-konsumerizmu sfrenat, ġifieri dan huwa tort tagħna. U jien xi kultant inħossni guilty meta nħares lejn iż-żagħżugħ daqqa waħda ngħidulha isma' issa ħi trid tiġġemma għall-pensjoni. Meta dan iż-żagħżugħ kien żgħir, meta Bradley kien żgħir kont nixtrilu nipprova inġellu li jrid jixtri l-ħwejjeġ tad-ditta, eċetera, eċetera, u issa b'daqqa waħda ngħidu issa tiġġemma. You know, so we have to irridu naraw issa kif ħanibdu din lifestyle u din lifestyle iż-żagħżugħ stess irid jibniha u allura hekk qed jgħid irid nibża l-ambjent mela hekk it-t-shirt nista' nosaħdar sentej jew 3 snin jew irid nibża jekk mobile irid nosaħħar sentej jew 3 snin ħalli man nibża iktar l-ambjent u fl-istess ħin ġifieri din hija l-sistema edukattiva li rridu ndaħlu. Barra l-edukazzjoni formali li konna għedinna nippruvaw, Mario, inti kont qed tipprova tgħid lil Sandra biex indaħluh direttament fil-kurrikulum. Jiġifieri din hija l-idea u barra minn hekk ukoll irridu naraw kif se nagħtu din l-informazzjoni liż-żgħażagħ u ngħinu liż-żgħażagħ jafdaw. Jiġifieri dija xi oħra llum ma semmejniex, kif sa nafda dak li qed inġemma jew kif ħaninvesti u dawn l-investituri li qed ninvesti magħhom, kif ħanafdhom u dan li qed inġemma llum ħajbqa' għandi. U din il-mentalità, speċjalment għal Malta, jiġifieri ma tantx hija xi mentalità li dejja qisu aħna bħala adulti wkoll m'għandniex din mentalità tinvestihom fi privat u mbagħad waħda jgħidlek m'għandek xejn. U żgħażagħ hekk jgħidulek għax semmaw il-ġenituri tagħhom jgħidulhom hekk. U allura kif ħanbidlu
din it-tip ta' informazzjoni, kif ħan nibnu li żagħżugħ jafda, kif ħan nagħtu lifestyle ġdid li daw iż-żgħażagħ iktar milli nagħtuhom lifestyle li jibdew jemmnu f'lifestyle ġdid. U l-lifestyle tagħhom minflok tagħna. Jiena naqbel miegħek perfettament u għalhekk vera nemmen illi din hija kwistjoni illi naħseb għandna nittrattawha b'mod koordinat u b'mod fuq livell nazzjonali illi ikun hemm il-partijiet kollha, jiġifieri meta jiena ppreżentajt dan il-framework għax nemmen illi kull wieħed minnkom li qiegħed hawnhekk għandu rol xilab fiha di. Jiġifieri meta aħna qegħdin nitkellmu kif se nbidlu l-attitudnijiet, kif qed tgħid sew inti Mirjam, hemm ġenituri li intlaqtu ħażin minn investimenti li jagħmlu, mela ħajinfluwenzaw l-itfal. Godwin semma pereżempju l-idea ta' compound interest, l-iktar kunċett b'saħħtu l-għala għandek tinvesti kmieni, però jekk il-banek mhumiex jagħtu interessi, fiex se ninvestihom? U hawnhekk allura tibda tħares lejn l-stock market, imma l-stock market trid tkun taf x'in tagħmel. Ħanafda l-flus il-ħadd ieħor, pereżempju xi ħaġa li rajt dal-aħħar fir-riċerka tiegħi huwa illi index linked funds jagħtuk sabu li jagħtu return illi hu iktar stabbli milli li kieku tafda flusek il-managed funds. Dana studju li sar illi jekk jiena ninvesti ġo fil-index jiġifieri tieħu l-Standard & Poor 500 kif jitla u jinżel dak l-index, dak l-stock market, jimxu il-valuri tiegħek. Hawn tal-istrumenti barra, ma nafx Malta jeżistux, Godwin. Kif se twassal dik? Kif se twassal il-messaġġ lill-ġenituri isma' meta tirċievu l-ewwel darba il-Children's Allowance. Iftħilhom kont tal-bank l-tfal. Itfa' xi ħaġa minnu. Għajdilhom bih. Daħħal din il-kultura illi xi ħaġa li tihom in-nanna mhux jonfquha mal-ewwel imma jfadlu għaliha. Bradley qed jitbissem. Għajdilna Bradley tal-aħħar. Le, jiena ifimni, jiena kif qed inizjalment nemmen fej li l-bniedem irid dejjem ifaddal. Il-problema li għandi jiena hija along ħajtu kemm ħajkun jista' dak li faddal ma jużax biex ħallih għal meta jirtira. U dik hija l-problema serja. Hawnhekk Bradley il-punt huwa dan. Id-deċiżjoni mhix A jew B. Id-deċiżjoni hi A, B u C. Jiġifieri il-verità hi din. Jekk jiena naqla, din hija l-verità, jekk jiena naqla 50,000 euro fis-sena. Urrid insifer kull xahar. Nista' nagħmilha? Mela, ħanaqla 60,000 ħalli ngħid fuq 5,000 kull darba li nsifer. Nista' nagħmilha, imma r-realtà hi illi rrid inżomm ir-rigni. U din hija l-biċċa tax-xogħol, il-konsum sfrenat illi aħna issa drajna bih. U noħodha jien pereżempju ħankun l-ewwel wieħed illi nistqar. Fil-COVID bdew ħafna sploda il-home deliveries tal-ikel. Sibtu komdu anki issa. U jiena ħanistaqsi illi kemm il-darba sirna niklu barra għax konvenjenti minflok illi ħadna sandwich magħna. Imma fuq hekk qegħdin nitkellmu ta' frugal living. This is what has to give, għax inkella tiġi tagħlaq il-65 sena,
tkun toqgħod fi blok ta' appartamenti u m'għandekx biex tħallas il-maintenance. Nirrispondi. This is irrispondini, Bradley. Li kieku kelli 60,000 nista' nassigurak anke. Le, jiena Le, le, il-punt li qiegħed nagħmelu qed tifhem illi għandek kemm għandek, jekk ħaton fuq kollu, m'għandek xejn. Ovvjament, iżda tittara persuna li għandu paga ta' żagħżugħ li għandu paga ta' 20,000-30,000. Kemm kapaċi ifaddal minnhom jekk għandu loan fuq dar 20,000 bekk tridhom deposit tal-bank biex tfaddal il-loan. Ġifieri qed tifhem jiena missieri niftakru u għadu jgħidli jiena dak daqshekk botkok għandna raħ briksa għad-dar. Qed tifhem illum il-ġurnata m'għadix l-istess. Ġifieri li kieku jkollok tara żagħżugħ li għandu l-paga. Kemm l-ispejjeż li għandu li qed jipprova fehmni qed jinvesti f'dar anything huma spejjeż kbar. Semmejn ħafna ma rridux l-aqwa mobiles u naqbel perfettament ma nemminx li mobile ta' 1,000 euro bżonn jusin personalment. Iżda għandek ġiġ options. Jew tinvest mobile ta' 300 u tagħmel sena sentej bih, jekk jagħmel sentej bih. Jew tofoq nektar u tagħmel 4 snin. Illum il-ġurnata f'sens minn mobile ħadd ma Jiena nfaqta b'250 għandi smartphone. Naħdem minn fuq u kien ilu 4 snin għandi qabel ma waqa' u sar l-istilla. Għax li kieku għaddi għadu u jagħmel 3 snin oħra. Dawk huma one-offs nemmen jien imma. Jiena nfaqt 400 mobile u m'għamilx sena. Ġifieri ma m'għamil sena dak it-tip ma kienx xixel, ġifieri ma m'għandix again minn ixxi wieħed li nħobb nofuq ħafna, imma again semmin ħafna karozzi. Il-maġġoranza tal-żgħażagħ mhumiex qed jonfqu 10,000 karozzi, qed jonfqu 3,000 Toyota Yaris ta' 2008. Ġifieri dik hija s-sitwazzjoni f'Malta, fis-sens inti semmejt il-mara li żagħżugħa li kellha ġiex pensjonijiet għejdli jekk għandix fejtix, jekk il-ġewtur kienet titħallas għall-appartament. Le. Hija one-off. Hu minn dak kollha li kellek u għamel survey ta' kemm minnhom jistgħu jagħmlu dak li għamel hi u mbagħad kellimni ma naħsibx li il-punt li qiegħed nipprova nagħmel jiena huwa dan. Illi jekk hu possibbli għal wieħed li taqla, jekk hu possibbli għal xi ħadd li jaqla 28,000 huwa possibbli għal ħadd ieħor. Imma le, jiena hemmhekk ma naqbilx miegħek għax dak li jaqla 28,000 ma nafx il ġenituri tiegħu u mhux qed Le. Insa għajnuna barranija. Insa għajnuna barranija. Dik tittaraw. Le, ma kellix. Mhux kulħadd l-istess. Mhux grupp omogenu. Mhux kulħadd l-istess. Imma il-punt li qiegħed nipprova nagħmel jien hija illi jekk aħna nibdew mill-starting point illi mhuwiex possibbli, mela mhux se jkun possibbli. And that is the reality. Tittara s-sitwazzjoni ta' dak li jkun, ma dik hija reali daqsaw. Fis-sens jien naħseb illi wieħed irid jara what one is ready to give up. Ukoll le naqbel miegħek perfettament, imma anke bniedem li mhux qiegħed waħdu għandu partner ukoll diġà għandu nofs il-load inqala, fis-sens jekk bniedem li jrid jixtri again appartament naħseb 3/4 miż-żgħażagħ waħda mill-iktar affarijiet importanti huwa li jkollhom il-post tagħhom. Jekk bniedem huwa waħdu, taħseb li ħajkun kapaċi jfaddal għall-loan, jfaddal għal dak kollu li jinqalalu, problemi ta' karozza, spejjeż, anything, u jfaddal għall-irtir tiegħu li m'għandux xi paga again ta' 60,000. Bradley, minix qiegħed ngħid li huwa faċli, però wieħed irid jirrikonoxxi wkoll. Meta ngħidu aħna rridu nixtru post. Żagħżugħ li qiegħed waħdu għandu għalfejn jixtri post pereżempju bit-3 mamar tas-sodda? Ifhimni, jekk hopeful ikun qiegħed hoping li mhux ħajkun waħdu għal ħajtu sħiħa preżumi. Imma hemmhekk fejn wieħed irid jaħseb jekk jixtrix post biex jitla' fuq il-property ladder. Jew inkella hux se jissallab biex jixtri post kbir illi għal numru ta' snin mhux se jkollu bżonnu. Jiġifieri hemmhekk fejn wieħed ukoll irid jagħmel ċerta kalkoli. Mario, fil-verità għalhekk qed ngħid irridu nbidlu
nibnu lifestyle ġdida, għax jekk iż-żagħżugħ kien imdorri u aħna tal-ġenerazzjoni tagħna konna mdorrijin li meta li inti trid tixtri dar meta kont żagħżugħ u konna nibnu dar kbira, jiġifieri berba kmamar tas-sodda, eċetera, u konna jiġifieri illum u għalhekk għandna bżonn naqduha, din ma nistgħux inħarsu lejha bħala xi ħaġa onifona, li naqduha mal-ambjent, li m'għandniex bżonn daqshekk dar kbira, li illum xtraj dar u għada nista' nbiddilha u nixtri dar oħra, il-Maltin ma kellhomx dik il-mentalità. Għajmin li jinti xtraj dar u baqgħet id-dar ta' ħajtek. Ġifieri dawn huma kollha li qegħdin fil-kultura tagħna u biex inbidluhom irrid jgħaddi żmien u rridu naħdmu ħafna. U rridu noħorġu policies, apart il-policy tal-pensjoni, li jaħdmu fl-imkien mal-policy tal-pensjoni indirettament, imma fil-verità ikunu tiffidjaw fiha biex inbidlu din-mentalità. Għax jekk ikun hemm policy full housing u jekk inti ħadd tixtri pereżempju one bedroom flat, inti ħajkollok ribet tat-taxxa pereżempju, u jekk tixtri 3 bedroom flat ma jkollokx, iż-żagħżugħ jibda jixtri bedroom flat. So, u jonfoq inqas. Ġifieri dawn huma dija n-niżġa li rridu nagħmlu fil-policies kollha biex l-żgħażagħ nibnulhom stil ta' ħajja, nibnulhom stil ta' ħsieb li huwa differenti mill-istil tagħna. Naqbel miegħek perfettament. Godwin jixtieq jgħid kelma. Iva, jiena naħseb kultant parti mill-problema hija kif qed niffrejmjaw da kollu. Naħseb jekk qed nitkellmu fuq żagħżugħ 20 sena, forsi nitkellmu saving for pension, nifhem li jaraw jiena għandi ħafna affarijiet oħra nixtieq nagħmel f'ħajti. Hemm di qiegħda l-bot. Qed nitkellmu fuq it-tifdil, mhux it-tifdil għall-pensjoni. Jiġifieri kif semma Bradley, jekk tixtri dar għandek bżonn kollok somma mfadla biex tagħmel deposit. Jiġifieri qed nitkellmu fuq financial capability, financial capability to address different needs in life. Issa, ċertu żmien tal-ħajja ħajkun biex tixtri l-ewwel dar. Jew forsi biex tixtri l-ewwel karozza. Jiġifieri l-ewwel probably dik hija l-ġerarkija l-ewwel tixtri karozza, mbagħad tibda tħares lejn dar. U mbagħad eventwalment wieħed ħajoqrob lejn deċiżjonijiet oħrajn iktar li huma fuq medda ta' żmien fit-tul. In-nies għadhom ifadlu, naħseb in-nies qed ifadlu differenti imma. Żgur li fil-kuntest lokali l-ownership tal-proprjetà u t-tieni proprjetà min jista'. Jiġifieri dik hija veikolu ta' investiment. Hekk hija perception issa whether right or wrong, mhux nidħol f'dak il-mertu, però it is perceived to be a vehicle for investment. Jiena naħseb li wieħed irid iżomm fuq ukoll meta ħarsejxu li naħseb dak li semmejna aktar kmieni, sew l-edukazzjoni, l-edukazzjoni hija importanti ħafna. U edukazzjoni mhux biex l-istituzzjoni u l-kollegi li jaħdmu fil-qasam tal-edukazzjoni, ma dak li jitlaq minn ġoddar, ġifieri dak li jitlaq minn ġoddar u dak li t-tfal jassorbu, għax it-tfal jassorbu ħin kollu. Anke dak li ngħidu, dak li ma ngħidux ukoll. Jiġifieri huwa importanti ħafna x'dak isawwar bażikament l-imġiba u kif iħarsu lejn l-affarijiet fil-ħajja. Tu importanti ukoll nemmen jien hija komunikazzjoni. Jiġifieri issa komunikazzjoni li xogħol li kienu nitkellmu fuq il-kultura, strateġija u affarijiet kollha dak xogħol tan-nies tal-gvern jgħidu jien. Però jekk qed bih prodott finanzjarju spjegah, hemm tendenza li meta wieħed japproċċja prodott finanzjarju ħajkollok ħafna kliem isfel. Forsi qiegħed hemmhekk għal raġunijiet importanti u għandu jkun hemmhekk. Però dak il-ġergin kollu mhux dejjem jgħin. Ġifieri naħseb li apparti li jkun hemm il-kuntratt u kuntratt stabilit u kuntratt li jispjega x'huma l-obbligu u drittijiet, il-komunikazzjoni tkun ċara u ta' fiduċja, ġifieri l-element ta' trust li semma huwa reali, ġifieri
kuħat għandu memorja ta' affarijiet li aħjar qatt ma ġraw, so Malta wkoll barra, speċjalment barra. Ġifieri, allura li ta' fiduċja mhix xi ħaġa li għandna noħduha for granted għax mhix for granted, fiduċja tirbaħa u mbagħad meta tixxellef biex terġa' tirbaħa li tgħaddi żmien. Allura naħseb li hemm ukoll skop ta' li l-industrija finanzjarja taħdem mal-policy sabiex ikun hemm prodotti li jkunu juru element ta' flessibilità naħseb ir-realtà hija li jridu ikun hemm jekk nitkellmu fuq medda ta' żmien fit-tul miż-żgħożija jew mit-tfulija sa meta tirtira, mhux ma nistax nitkellmu fuq prodott wieħed, nitkellmu fuq sensiela ta' prodotti li idealment they are interlinked sabiex inti tibda tibni. Issa forsi bżonn 20 huwa karozza. Dak huwa l-perspettiva tiegħek, ma forsi ma tifoqx kollox fuq il-karozza, forsi tħalli xi ħaġa milli tfaddal dakinhar għal bżonnijiet li jkollok aktar quddiem. I mean, prodott li huwa flessibbli. U nemmen li hemmhekk għadna wisq marbutin ma' prodotti li marbutin ma' skop. Ir-riskja di f'kollox, jiġifieri meta tnikkaw fuq xi pensjon wara kollox, insurance against running out of your savings. Xi darba ħad tiġri, I mean, xi kulħadd jikber. Jalla ħadd ma jgħaddi minnha, ma realtà hija li għalek faqar folder age għax jew qatt ma kellek il-mezzi jew nkella ma kellekx mezzi biżejjed. Grazzi, Godwin. Il-ħin tagħna eċċedejnieh, però id-diskussjoni kienet interessanti ħafna. Jiena nixtieq mod l-iktar qawwi illi din ikun hemm xi tip ta' azzjoni, ikun hemm xi tip ta' koordinazzjoni ta' kif dan kollu nistgħu nindirizzaw biex verament ikonna impatt. Għax vera nemmen illi jekk mhux se jkun hemm il-kwalità ta' ħajja li fil-futur jiffaċċjaw minu żagħżugħ illum se jkun imtappan sew. U kif għadna din mhijiex kwestjoni li hemm issa l-pensjonijiet privati jew voluntary occupational retirement schemes, imma hija il-bżonn ta' bidla fl-imġiba ta' kif aħna nużaw il-finanzi tagħna, kif aħna nħarsu lejn l-idea ta' financial freedom throughout our life, l-idea ta' lifestyle li semmit Miriam, l-idea ta' kif aħna se niġbdu biex ngħidlek inqanqlu il-forzi kollha min-naħa ta' ġenituri, min-naħa ta' edukaturi, min-naħa ta' komunikazzjoni, min-naħa ta' stat ta' dak li jiffaċilita, min-naħa ta' istituzzjonijiet finanzjarji bil-prodotti li joħorġu kif għadu kif semmi Godwin, l-informazzjoni li nagħmlu aħna li din issir waħda mill-prioritajiet li għandna. Jiena ħaniqaf hawnhekk, nirringrazzjak lil Miriam, lil Sandra, lil Edward, lil Godwin u lil Bradley tal-ħin u s-support li tajtuna biex nagħmlu dan il-webinar. Nirringrazzjakom, grazzi tal-kontribut tagħkom. Thank you. Grazzi lilek. Grazzi lilek. Thank you. Thank you. Ciao, ciao. Thank you. Ciao, ciao.